Wara li għal żewġ surveys konsekuttivi l-Awtorità tax-Xandir ikkonfermat lil Net Television bħala l-aktar stazzjon privat segwit f'pajjiżna, in-nies ta' Robertabela imbarkaw fuq strateġija b'saħħitha sabiex jippruvaw jimbuttaw is-Super One li ma' żmien tilef ħafna mill-popolarità tiegħu bid-direzzjoni tkun li għandhom jibdew jippubblikaw kemm jista' jkun artikli online u kontenut varjat fuq televiżjoni biex joħolqu sens ta' pożittività fost il-partitarji li jsegwu l-aħbarijiet tal-Labor. Iżda tmexxija tal-istazzjon diġà ħadet falsa stikka għal waħda tnejn u dak li seħħ ħoloq rebu sħiħ fil-kurituri tas Super One. L-ewwel każ kien dak żvelat minn Net News dwar programm fuq il-One fejn il-producers xandru kontenut mill-intervista ma' Luke Dalli li suppost kellha tiġi editjata, bir-riżultat li spiċċaw weħlu l-ħaddiema u b'dan l-istess jispiċċa f'nofs din il-kontroversja. It-tieni każ seħħ din il-ġimgħa stess meta Newsroom tal-One ingħatat direzzjoni biex tippubblika artiklu dwar il-flus li għandhom in-nies fil-Banek Maltin. Skont il-medja ta' Robertabela, il-familji Maltin għandhom biljuni ta' euro fil-banek. Iżda dan l-artiklu xejn ma niżel tajjeb, fil-fatt anke partitarji laburisti bdew jgħidu li din hija ċajta tal-ewwel ta' April. Oħrajn qalu li Super One qatt ma jista' jitwemmen dan fil-waqt li kien hemm kummenti oħra bħal tweġġawx lin-nies, tqarqux u kunu onesti. Sinifikanti wkoll ir-reazzjonijiet ta' diversi ġenituri li qed jaraw li l-uliedhom ibatu biex jixtru proprjetà, żgħażagħ li żgur m'għandhomx biljuni fil-banek iżda djun. Dan l-artiklu ma kienx każ iżolat ta' rapportaġġ qarrieq mis-Super One, apparti l-fatt li anke l-Prim Ministru stess fl-aħħar jiem inqabad ixerret fake news meta stqarr li Malta kienet l-uniku pajjiż li toffri transport pubbliku b'xejn, xi ħaġa li mhijiex vera.